Il-Partit Laburista qed jorganizza t-tieni festa familja s-sibt fil-ġnien ta' Millbrae Grove wara l-Emkas tal-Mosta li se tkun miftuħa b'xejn għall-pubbliku. Matul din il-ġurnata se jkun hemm diversi attivitajiet flimkien ma' animators, logħba tfal u divertiment minn artisti lokali bilan li tiġi offruta esperjenza pożittiva u divertenti fejn il-familji kollha jistgħu jqattaw ftit ħin ta' kwalità f'ambjent naturali. Minn barra d-divertiment, il-qofol tal-festa familja jintlaħaq bis-sem tal-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Roberta Bela. One News tkellem ma' Sandra Raġus, wieħed mill-protagonisti li se joffri divertiment matul il-ġurnata fejn ħeġġeġ lil pubbliku jattendi bih ġaru u jgawdi l-ġurnata bl-aqwa mod. Hawnhekk se jkollna villaġġ tal-artiġġanar. Tajjeb, ġifieri malli għassu n-nies se jkunu jistgħu jgawdu dal-villa żgħir, se jkollna l-ikel u xorb mhux dak dejjem importanti, ħajkollna erja kbira tfal ukoll b'ħafna logħob differenti, u mbagħad se jkollna wkoll l-entertainment on stage, se nagħmlu daqsxejn ta' music challenges ukoll għan-nies hawnhekk. Insomma ħajkun hawn atmosfera illi naħseb minn ġie nhar il-Sibt li għadda jew aħjar dawk li ma ġewx titilfu għax naħseb illi ħad tkun xi ħaġa vera sabiħa.